L-Aġenzija Internazzjonali Gallup ippubblikat ir-rapport annwali tagħha bl-isem The World Happiness Report li jindika fost l-oħrajn il-kuntentizza tal-poplu Malti tilħaq il-livell ta' 6.32 minn wassemu ta' 10 imqabbel mal-2012 dan hu livell aħjar peress li 13 sen ilu il-livell kien ilaħħaq biss il-5.96. B'hekk skont Gallup il-Maltin huma 6% aktar kuntenti milli kienu dak iż-żmien. Fil-fatt waqt fl-2012 kien hemm aktar minn 39% tal-Maltin li qalu li għandhom emozzjonijiet negattivi, dan issa naqas għal taħt is-36%. Ir-rapport jinnota wkoll kif iżjed ċittadini Maltin qed jinvolvu rwiekhom fil-volontarjat illum il-ġurnata, hekk kif ma' 27% ħadu sehem f'xi attività simili fl-2024, 3% iżjed mill-2012. Aktar minn 51% tal-Maltin qalu li jenu lil xi ħadd li ma jaffuhx ukoll fi proporzjon ferm akbar mill-2012. Fejn tidħol l-inugwaljanza Malta mxiet mill-110 post fl-2012 għal 43 post is-sena l-oħra. Fattur importanti wara dan it-titjib jidher li hu s-sapport soċjali għax pajjiżna meqjus bħala 26 l-aqwa pajjiż f'dan ir-rigward. Jekk wieħed iħares lejn kemm inbidel l-indiċi tal-kuntentizza mill-2012 li dawn, f'pajjiżna ġie rreġistrat is-seba' l-aqwa titjib mill-pajjiżi kollha taż-żona euro. Bil-maqlub f'sitt pajjiżi mill-20 taż-żona euro kien hemm tnaqqis fil-kuntentizza inkluż fl-Olanda, Franza u Ċipru. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika Malti dan-nesso wkoll ippubblika ċifri li juru kif il-maġġoranza tal-Maltin jgħidu li huma kuntenti b'60% jsostnu li dan hu l-istat naturali tagħhom fil-maġġoranza tal-ħin. Skont il-nesso il-Maltin taw punteġġ ta' 7.4 minn massimu ta' 10 l-sodisfazzjon tagħhom bil-ħajja, bl-aktar kuntenti jkunu żgħażagħ b'7.6. Il-Maltin uraw l-akbar sodisfazzjon bir-relazzjonijiet personali tagħhom fejn tawhom livell ta' 8.6 minn 10, bil-maqlub fejn jidħol użu tal-ħin is-sodisfazzjon jonqos għal 6.7. Sa dan it-tant waqt preżentazzjoni l-ħamis filgħodu fil-bini tal-Parlament ġew ippubblikati r-riżultati tal-proġett Wellbeing Index li sar raba sena konsekuttiva. Il-proġett fuq inizjattiva tal-Malta Foundation for the Wellbeing of Society b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta għandu dan li jtejjeb il-politika tal-benesseri f'pajjiżna meta qabbel l-2023 mas-sena preċedenti li stħarriet sab titjib fir-relazzjoni personali u sodisfazzjon finanzjarju b'mod ġenerali għall-poplu tagħna. Il-preżentazzjoni intemmet b'diskors mill-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca li sostnit li l-proġett mhux sempliċi riċerka, iżda wkoll sejħa l-azzjoni dwar kull forma ta' politika, kull inizjattiva u kull deċiżjoni